Int sabiħa, o Malta tagħna. Mhux għax Malti nfaħrek jien. Issemmik id-dinja kollha. Magħruf żmielek kullimkien. Imotija bl-isbaħ sema. Lona daw li x-xemx tatik. Ma xxawtekx. Biħlew wassaħnek. Ġiti tġib lew tqawwik. Fik il-bart li l-ħadd ma jikser. Meta x-xemx tgħaddilek bejt. Ma jiġix inartu s-sena. Illa ma jisaħnek xi ftit. U l-art tiegħek kull ma tagħmel kollu tajjeb, kollu bnin. Ġewwa bliethom il-frott tiegħek jixtiequ wisq barranin. Illi l-ġid bil-wisq tagħtina għaluh fl-ibad żminijiet. Filli tagħti għatli żgħira tisbuq il-bosta artijiet. B'kull tifħir u gżira mbierka. L-orrif semmewk, kidbuk, għall-insiġ dejnu liedek. Elfej senilu faħruk. Limma ħaġa li fik timbet. Tiba u benna ma turix. Il-larinġa, il-frawla tijak, min fid-dinja ma jsemmikx. U xinajt fuq l-asel tijak? Li ma bniedem ma jfaħrux? Jekk iddur id-dinja kollha, oħla minnu ma jsibux. Fik il-qronfla, fik il-warda. Biex tħawilhom l-anġli ġiet. Imkien ġmielhom, imkien bħalhom. Fihom riħa ta' smewiet. Ġewwa fik u gżira tagħna. Li fil-ewwa ma tidirx. U kif le? Jekk ismek li fil-għasel ma jfissirx